Dik li f'pajjiżna nqisgħu bħala festa kbira tan-nies il-karnival, din is-sena se jkollha laqta xjentifika biex it-tfal Maltin ikunu marfa dwar aspetti differenti ta' din il-festa tant antika. Tul il-jum tħabbar il-programm uffiċjali tal-Karnival 2017 li se jisir bejn l-24 u 28 ta' dan il-xar. Il-direttur Jason Buzuttil spiega kifa parti wirjiet ta' teatru ta' triq bħal famuza Arċilla, il-Karnival se kollabra u kol ma' ċentru Esplora biex fitmim il-ġemali ġeja il-laqta xjentifika ta' din il-festa tkun spiegata u kol. Elton Mikallef, deputant direttur għal program edukattiv tal-esplora, weġa pal-din il-mistoqsija. Imma xienza, xandax taqsam mal-karnival. Jgħak tarra karru tal-karnival għandak il-mekkanizmu li huwa għakollu xienza u inġenerija un-bat għet jieġi għamalgamat mal arti fej għandak l-arti tal-karta pesta u zeba. U f-esplora l-iskop ta' dan il-weekend u għak li jaħna waslu l-nis kemm il-lat ċentifiku tal-karnival u mawkoll l-art artistiku tal-karnival. Kull majmur il-karnival jtinfirex li l-in mil-Belt Valletta u bosta jkunu għat jistennew bil-ħerqa biex f'dawni l-jiem il-karnival tradizjonali f'bosta postijiet bħal. Ħalaxa u l-Hamrun. Jason Mikallef, chairman tal-Fondazzjoni Vallet 2018, għall il mod kif t-tinfirex il-festa tradizjonali li għed t il-kalendarju lokali u għodda biex tkun festa interattiva ta' kualita. Festa interattiva li saħan sitra parti kruċjali mill-countdown għall-2018. Il-Ministru Owen Bonnici spiega kif tul il-Presidenza Maltija kien deċiż l sena 2018 se jkunu kol periodu fejn kull pajis Ewropew se jħares il-patrimonju kulturali li jiddefinixxieħ. U l-Karnival ta' din is-sena u opportunità perfetta biex aħna l-Maltin nozzu da kollu li jiddefinixxina. Fakkaru kol kif il-Gvern huwa obbligat li jara li din il-festa tkun ta' success fid-dawl li Malta hija waħda mill-ftit pajjiżi Ewropej li tiċċelebra il karneval l-esperienza tal-karnival natuwa xejra ta' għajnuna iktar strutturata billi kollon post fejn id-dilettanti tal-karnival ikunu jistaw jahadmu il-xol taħħom. -il ta u fil-fat taħna applikajna għal-fondi Ewropej, kien xol importanti ħafna, u rbaħna fondi Ewropej. U jekka lajrit, għabel nofżin il-sena, sen kunu nibdew naraw on the ground, il-xol għaddej biex għal-2018, kunu nistaw ninaw għoraw fazijiet importanti min dan il-proġett.